George Curmi il-Pusè, mil-Belt Valletta. Jina bdejt nitgħallem l-ewwel id-darba missieri, taħt għażajra l-ewwel bejna bil-mużika, però l-ewwel strument li kelli jiena kien id-drums. Biċċident, jiġri missieri kien qed jgħallem id-drums li hija, lilhom hija jdoq miegħi Martin, jien kont żgħir ħafna jinkemm kelli 5 snin. Dak iż-żmien missieri ġa kien fl-orkestra u xinġi mix-xogħol ħaseb li hija ma marx għax-xogħol. U lilhom għalla isma' alla mela Martin baqa' d-dar illum, smajtu jistudja drums. Għartu dak mhux Martin, għartu dak iż-żgħir. Dak missieri qal li isma' qal li taħseb għall-violin, qal li jekk naqbdu l-violin. Jogħġobni, jiena ġa kelli ġissijiet oħra bil-violin. Carmenu kien ma' teatru li għal, daw jiġu ħadd missieri. U ċensu kien il-teatru Manuel, però kien żminturat għax kull ma' għamel 7 xhur. U marat u minn żgħajta 56. Bdejt il-violin, bdejt l-School of Music, nistudja. U tek 13 sena sibt ruħi fl-orkestra bħala part-time. Konna nitlu nagħmlu rehearsal fil-għodu u anke fil-għaxija kien hemm żmien konna nitlu minn 5 sa 7. U kemm il-darba kont infalli l-iskola jien permess speċjali, però ma kontx nitħallas. Kienu jtuni ta' fil-għaxija biss bħala pocket money. F'daqqa waħda inqala scholarship. Kelli 15. Ma kizmin, jiena kont imur l-iskola. George mar Firenze, imma kien għadu ma daħalx full time mal-orkestra. Jiena bdejt indejja. Nek nistudju kollu li kont nistudja ma nistax nidħol full time. Jina, għattil missieri għattil jina sejjer sen-emigra. Għattlu għawek mandi ġob. Għattlu għamek nibda karriera. Użomma sema u la kismi kienem izbuni xie xie firri batni ħi studja u għamlu audition. U tħalt fl-83. George daħal fl-orkestra taħt is-surmast Joseph Sammut. Jiena kont inkarigat ma naf kif di daħlet tradizzjoni. Li wara l-kunċert, kull kunċert li għamel bin 1980, sakemm spiċċa Sammut wara li poġġi l-bakketta. Issa Surmas kien joħdinna bidejna kollha, jien immur fuq il-leġiju ta' Surmas, naqbad il-bakketta ta' Surmas u ntiru f'idejha. George jiftakar kunċert partikolari fl-apert. Konna tinduqqu l-imdina. U da titqatta l-ixxita ftit-tit. Laqqa waħda l-ixxita nfetħu bi bin is-sema u kulħadd jiġri n-nies kulħadd jiġri. Ovvjament, min daħħalt il-violin tajtu mesħa, saqsejt il-wieħed li kien gratola minni, għadtu seġri, għalli mhux għaddar dat-temp. Laqqa waħda da ma nafx ġara. Kien tela persuna fuq l-istejġ għallhom sinjuri nikkalmaw il-kunċert dolwaqt se jkompli, inklaqt id-dar, kontx naf. Insomma, lejt ċamata. Darb'oħra kellhom kunċert ta' qali. Konna qed indoqqu fl-amfiteatru ta' qali u kien hemm id-dawl fuq tripod stand bil-flandlights u bir-riħ jaqa' u jiġi bejni u bejn taħdejja u bejn ta' qabli u taħdejh. Jifieri kien hemm millimeters minn fuq rasna, jifieri kien iweġġana sew. Darba George ġralu inċident. Inċident fil-violin. Inqala l-manku. Inqala letteralment il-manku minn mal-violin. Daqqa waħda l-violin beda jistola. Għaxċara ma' nun. U kienet sħana qawwija. U l-air-condition tal-MCC kellu jiġi mitfi bil-fors għax beda jagħmel ċertu ħsejjes u s-Surmas iddeċida li ma jibdix il-kunċert jekk da ma jintefix. Il-violin huwa strument bħal tal-korda kollha li ma fihx viti u msiemer. Kull ma fih da kollha. Il-kollha hija tapposta tal-Mastru Lascia u bisħana jinfetaħ, bis-sajf darba minnhom kien hawn heat wave u nfetħu sitta minnhom kersa ġurnata nfetħu sitta.
George telaq mill-orkestra meta beda jiżdiedlu x-xogħol privat. U għamel 21 sena fl-orkestra sas-sena 2001. Imma dak li jaf ma żammux għalih. U liedu huma tlieta mużiċisti. Dak li għamel missieri miegħi provajt nagħmlu jiena mat-tfal tiegħi. Illum ibnu Bernard idoq fl-orkestra taż-żgħażagħ. Ġa kellu l-opportunità li jisifer ma' New York Orchestra, ġa kellu l-opportunità li jkun solista bħala violinista għandu 13 sena. Għax għal George il-Pusè, iż-żmien fl-orkestra huwa żmien sabiħ. Momenti sbieħ, momenti ġifieri hija parti mill-istwa tiegħi, kull fej sifirt. Dejjem semmejtni jiena kont membru tal-Orkestra Nazzjonali ta' Malta. Fil-ħajja tiegħi dawk il 21 sena li għamilt mal-orkestra, il-wet 20 sena tal-lejm tal-lejm.